Fil-kampjonat dinji tal-Black Ball li qed jiżvolġi f'Albi fi Franza, il-plejers Maltin kellhom riżultati mħalta f'kull kategoriji li qed jikkompetu. Fil-kategorija tal-Juniors, iż-żgħażagħ Maltin li qed ikollhom wirja tajba, f'din għall-kompetizzjoni tat-timijiet li qed tintlaq fuq sistema tal-round robin, elbu l-Champions Ranjanti Skozja bl-iskor ta' 15-10 tilfu kontra t-tim Ingliż 15-10, però reġgħu rritornaw għar-rebħ meta elbu l-tim Awstraljan bl-iskor ta' 17-8. Fil-kategorija tal-irġiel, it-tim Malti jinsab fi Grupp B wara r-rebħa fuq Katalunja 19-6 u ma kellhom wirja oħra mill-aqwa u konvinċenti kontra l-Alġerija meta rebħu bl-iskor ta' 24-1. Fil-kategorija tal-plejers il fuq minn 40 sena, t-tim Malti tilef kontra Katalunja 13-12 f'logħba ferm interessanti, però wara l-Bulġibilta 19-6 u f'logħba oħra ferm interessanti u eċitanti għamlu rimonta verament impressjonanti meta daw ir-riżultat kontra l-Irlanda ta' fuq meta kienu 10-5 minn taħt, però ħarġu rebbieħa 13-12. Fid-doubles, mill-fażi tal-aħħar 32, Leon Azzopardi u Owen Amato elbu l-koppja Maltija Filip Gatt u Clivion Mikallef 3-2. Maverick Zammit u Clayton Castaldi elbu l-koppja oħra Maltija Ryan Pisani u Clint Grima 3-2, fil-waqt li Clint Azzopardi u Leiden De Bono elbu l-Aliano u Alcazar 3-2. Sabiex ma l-aħħar 16 jikkwalifikaw 3 koppji ta' plejers Maltin fejn issa Zammit u Castaldi telgħu biex jilagħbu kontra Azzopardi u De Bono.